Wasal iż-żmien illi nitkellmu dwar l-introduzzjoni tal-membri parlamentari full-time. Anke l-appell tal-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia sena ilu, fl-okkażjoni tat-tifkira mill-irvelijiet tas-6 Ġunju. Sena wara, l-appell ta' Anġlu Farrugia kien wieħed ugwali. 104 snin mill-irvelijiet li seħħu fis-7 ta' Ġunju tal-1919 f'diskors miktub mill-Speaker innifsu iżda li nqara mid-Deputat Speaker David Aġġus minħabba illi Farrugia jinsab rikoverat l-isptar. Anġlu Farrugia jinsisti il-wasal iż-żmien illi l-Parlament Malti kollu membri parlamentari full-time u saħaq illi min jixtieq jikkontribwixxi lejn is-soċjetà permezz tal-politika għandna nintroduċulhom sistema fejn membri tal-Kamra jażlu jekk iridux iservu lil pajjiżhom full-time jew part-time sabiex ma jinħolqux ostakoli bla bżonn. Fil-messaġġ tiegħu, Anġlu Farrugia spjega wkoll illi bħala President tal-Kamra irid jibqa' jinsisti li hemm bżonn tiġi introdotta proċedura parlamentari sabiex jingħata rimedju liċ-ċittadin meta dan iħoss illi membru parlamentari jkun abbuża mill-privileġġ parlamentari. Dan kif sal-lum persuni li jħossu li fil-konfront tagħhom saru dikjarazzjonijiet skorretti jew mhux veritieri minn xi deputat fil-Parlament għadhom mingħajr rimedju. L-Speaker sqar illi l-Parlament Malti għandu jkompli jaħdem qatih kif qiegħed jagħmel favur l-għaqda u l-paċi. Waqt iċ-ċerimonja ta' 7 Ġunju nżammet minuta silenzju għad-unur il-vittmi ta' dawk l-irvellijiet Emanuele Attard minn Taslima, Lorenzo Dajer mill-Birgu, Carmelo Abela mill-Belt u Giuseppe Bajjada minn Għawdex. Fit-tmiem iċ-ċerimonja sar tqiegħed tal-fjuri fuq il-monument tas-6 Ġunju mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-preżenza tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll numru ta' deputati nazzjonalisti.